Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. B'risposta għal kummenti ta' Simon Busuttil dwar il-proposti tal-Gvern fl-inkjesta maġisterjali, id-deputat laburista Edward Zammit Lewis sfida lill-eks kap nazzjonalista biex isemmi mqarr sentenza waħda mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea fejn taqbel mal-argumenti li ġabu fl-opinjoni tiegħu pubblikata tlieta fit-Times. Dan meta Busuttil allega li r-riforma proposta mill-Gvern u ddibattuta fil-Parlament mit-tlieta se tnaqqas mod drastiku t-saltna tad-dritt f'Malta. Kien hawn li Dr. Zammit Lewis irrifera b'ironija għal Busuttil bħala l-espert waqt li fakkar li fil-każ tal-Unjoni Ewropea li l-Għaqda Repubblika kienet fetħet kontra Malta u spiċċat tilfitu li jsemmi fl-artiklu tiegħu dakinhar kien ġie stabbilit li r-riforma tal-ġudikatura fl-2016 li suppost wettqet minn gvernijiet preċedenti nazzjonalisti kienet tajba u konformi mal-valuri tal-Unjoni Ewropea. Fit-tmiem il-ġimgħa l-istess Zammit Lewis kien ukoll ikkummenta fuq il-fatt li l-eks deputat Prim Ministru Tonio Borg attakka l-proposta mresqa mill-Gvern fejn fakru kienu stess li ddikjara fil-Parlament lura fil-11 ta' Lulju tal-2006 li l-abbuż minn dan it-tip ta' proċedura jista' jwassal għal suwiċidi tal-vittmi. Dan waqt li fakru kif bħala Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern dak iż-żmien Tonio Borg ukoll kien ħalla l-qasam jiddegrada anke jekk dak iż-żmien mill-istess Gvern Nazzjonalista Dr. Franco Tobolo kien jitkellem ħafna dwar riformi importanti li għandhom jitwettqu, iżda minflok injorawh u ppersegwitawh kemm setgħu.